Is-sena li għaddiet kien hemm 3 każi fejn l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji l-MFSA użat is-saħħa li toħroġ mill-għad dwar servizzi ta' investimenti u ħatret awditur indipendenti biex imexxu kumpanija minflok id-direttur tagħha. L-iktar każ riċenti kien dak ta' Falcon Funds u qablu kien hemm ukoll azzjoni simili fil-konfront ta' Nemea Bank u DBR Investment Limited. Ma' One News il-konsulent finanzjarju Robert Borch spjega li f'każi bħal dawn it-tmexxija ta' dik l-entità finanzjarja tkun fi kriżi u għalhekk ir-regolatur irid jintervjeni. Din hija deċiżjoni fejn qegħdin naraw hawnhekk ir-rwol pubbliku tar-regolatur tagħna. Ir-regolatur tagħna fil-qasam bankarju huwa l-MFSA. L-MFSA huwa Single Regulatory Authority jgħidulu u allura għall-interess pubbliku ġifiri l-iskopu li jipproteġi l-interess pubbliku. Il-konsulent finanzjarju Borch żied li f'ħafna każi l-investituri jkunu nies li ma jkollhomx għarfien qawwi tas-servizzi finanzjarji għalhekk il-ħtieġa ta' regolatur b'saħħtu. U allura hawnhekk il-rwol tar-regolatur huwa iktar b'saħħtu fil-waqt li fil-każ tal-banek inti għandek sitwazzjoni fejn investitur li tilef flusu għandu deposit guarantee scheme tagħmillu tajjeb. Fil-każ ta' investment fund wieħed joqgħod iktar billenti attenta għaliex jekk jirriżulta li l-fond falla minħabba deċiżjoni ħżiena ma mhux minħabba il-fond per se li kellu jgħaddi minn likwidazzjoni, allura f'dik iċ-ċirkostanza jista' jkollok sitwazzjoni fejn il-protezzjoni lejn l-investitur tkun aktar minima. U allura hawnhekk ir-rwol tal-MFSA tieħu anke naħseb jien rwol iktar b'saħħitha. Fost il-każi li spikkaw kien hemm dak ta' Falcon Funds fejn riċentament kienet id-ditta ta' awdituri privati il-KPMG li nħatret biex tamministra l-fond li ddomina l-aħbarijiet fl-Iżvezja anke għax direttur kien hemm l-eks Ministru Tonio Fenech. With hindsight, ġifieri kieku llum ħarsu blura u wieħed jgħid li l-MFSA damet biex taħadet azzjoni fuq dan il-fond partikolari. Pero biex wieħed jifhem l-MFS, il-responsabilità li fond jimxi tajjeb mhix tal-MFSA, l-MFSA qegħdin biex tipproteġi l-interessi pubbliċi. Dawn it-tliet każi juru kemm importanti l-MFSA biex f'pajjiżna jibqa' jkollna settur finanzjarju b'saħħtu. Borch jappella wkoll biex l-awtorità tkun waħda proattiva bilan li jibqgħu jkunu minimi il-każi li jaslu sa dan il-punt. Nemmen li l-element ta' due diligence biex dawn l-investimenti jkunu aktar b'saħħithom biex ma nqogħdux nassiguraw ħafna dak li jsejħu junk bonds għal riskju tal-investituri, l-MFSA tkun aktar proattiv. Għax jekk ikollok xi chain reaction ta' xi investimenti li jfallu, allura l-ekonomija, l-likwidità fl-ekonomija tixxotta. U anke għandek ir-riskju fuq min investihom, dawn ikunu nies li qed jinvestu il-life savings tagħhom u xi kultant ikunu misliet mill-fatt li l-interessi jkunu għolin.